F'intervista li saritlu fuq Net FM, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista diġà beda bil-ħidma tiegħu mill-għada li tħabbar ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Dan hekk kif il-partit fl-oppożizzjoni għandu l-obbligu li jirrappreżenta lil poplu kif ukoll jibqa' jkun il-vuċi ta' dawk kollha li vvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Aħna nibqgħu bil-programm tagħna naraw li ntejbu l-operat tagħna, ntejbu l-ħidma tagħna, imma wkoll naraw li nkomplu insaħħu il-partit, nafu li l-partit għandu futur sabiħ, u jekk narfu li l-koll naħdmu flimkien, nkunu nistgħu nkomplu nkunu mhux biss oppożizzjoni aktar b'saħħitha, imma partit aktar b'saħħtu effettiv. Dwar l-ammont kbir tal-elettoral Malti li għażel li ma jmux jivvota jew iħassar il-vot tiegħu, Bernard Grech qal li dan iwassal messaġġ lil kull politiku f'pajjiżna. Jiena ninsab determinat li se naħdem fuqha għaliex irrid sistema b'saħħitha li tnissel fiduċja fin-nies u li terġa' lura n-nies tasal biex tafda mhux biss lill-politika f'pajjiżna u lill-partiti imma lill-politiċi tagħha. Bernard Grech qal li matul dawn l-aħħar xhur li ilu jmexxi lill-Partit Nazzjonalista l-messaġġ tiegħu kien wieħed ċar illi jaqgħad lill-partit u dan irnexxielu jagħmlu. Apparti dan huwa ħadem ukoll fuq ir-riġenerazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fejn anke dan kien rifless fin-numru ta' deputati ġodda li kienu eletti fl-elezzjoni ġenerali. Se jsir ukoll ristrutturar fejn għandna bżonn u tisħiħ fejn hu tajjeb. Nkompli niltaqa' ma' kull entità u possibilment membru fil-partit għaliex determinat nerġa' nagħmel dan il-partit wieħed rebbieħ kif dejjem kien fl-istorja tiegħu.